Ġemma sabiħa nġabret għal darboħra qudiem il-bini tal-qorti biex kompli titlob li ssir ġustizzja 28 xahar mill-assassinju tal-ġurnalista Defni Caruana Galizia. Fid-diskorsi ma naqax l-appell biex il-Prim Ministru Roberta Bela jieħu passi fil-konfront tal-Ministru Owen Bonnici li minn Ministru tal-Ġustizzja issa nħatar Ministru tal-Edukazzjoni. Alessandra De Crespo irreferiet għall-aħħar żviluppi fil-korp tal-Pulizija u l-iskandlu li laqat l-sezzjoni ta' traffiku. Fil-waqt li faħret lil membri tal-korp li qatt ma tħamġu qalet li dan il-każ u ħolqa oħra fil-katina tal-impunità ta' dan il-gvern. Jappellat biex tinħatar inkjesta pubblika u indipendenti fih dan il-korp tal-Pulizija. Andre Delikata qal li pajjiżna jinsab f'sitwazzjoni bla tama u fi ħtieġa kbira li jittieħdu l-passi urġentament għax il-ġustizzja qed iddum biex tittieħed għal tal-apposta. Fakkar kif is-soċjetà ċivili kienet strumentali biex irriżenjaw nies bħal Joseph Muscat u Keith Schembri. Issa jibqa' lan wieħed li tirbaħ il-ġustizzja kontra l-impunità u l-korruzzjoni. Iż-żagħżugħa Tiziana Al-Ġazem qalet li minkejja li għaddew dawn ix-xhur kollha bqajna ma rajniex titjib fil-proċess tal-ġustizzja għal Defni Caruana Galizia. Komplet li parti mit-tort li pajjiżna spiċċa fil-kriżi li jinsab fiha hi ta' Joseph Muscat u sħabu fil-waqt li staqsijiet għaliex irriżenja jekk kien jaħseb li ma kien ħati ta' xejn. U George Malija qal li meta wieħed jiftakar li għaddew dawn ix-xhur kollha u għadna nistennew għal ġustizzja tajjeb li wieħed jibqa' jfakkar biex ma jinsiex. Fil-waqt li nnota kif l-attakki fil-konfront ta' Defni Caruana Galizia kienu koreografati mit-tmexxija laburista qal li issa min qed jipprova jixtri r-realtà b'ċekk ta' 35 euro, b'referenza għaċ-ċekk li l-gvern qed jibgħat f'dawn il-jiem suppost biex jagħmel tajjeb għaż-żieda fl-għoli tal-ħajja. Fit-tmiem l-attività tkanta l-innu nazzjonali u tpoġġew xemat f'riġlejn il-mafkar quddiem il-qorti. Min hemm il-ġemma mxiet għal pjazza ta' quddiem il-Parlament fejn talbet għar-riżenja tal-Ministru Owen Bonnici. Preżenti magħhom is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Francis Zamid Dimek u għadd ta' deputati tal-Partit Nazzjonalista.